Segwaċi tal-Kamra Sportiva, nilqawkom għal programm ieħor ta' Mix Zone fejn illum l-għada tal-logħba li Liverpool kellna kontra Nottingham Forest, logħba li tawna battikata Nottingham Forest, ħankun qed ngħaddi l-analiżi u ngħaddi kemmtejn fil-qosor dwar x'naħseb jien li kien hemm bżonn isir fil-logħba u x'naħseb ukoll li kien hemm tajjeb fil-logħba. Ewwel u qabel kollox kif tafu ħafna mill-episodji ta' Mix Zone jiena nipprova nagħmel backdrop differenti. Illum hemm il-backdrop waqt mument li kien hemm waqt il-logħba kontra Nottingham Forest fejn ngħidu proset lis-supporters ta' Nottingham Forest fejn apparti r-raveleta tellaw banner b'rispett lejn il-97 vittma ta' Hillsborough. Nixtieq ngħid ukoll Nottingham Forest għalkemm jinsabu fl-aħħar fil-relegation zone tal-klassifika, Nottingham Forest għandhom storja tal-futbol, għandhom storja prestiġjuża li klabs oħra li nefqu ħafna flus illum il-ġurnata f'dil-era tal-futbol joħolmu sal-lum il-ġurnata li jkollhom l-istorja li għandhom in-Nottingham Forest fis-sens. Nottingham Forest kif kulħadd jaf għandhom żewġ Champions League. Kienu telgħu promoted mill-League One dak iż-żmien u telgħu fil-Premier fejn mbagħad kienu ħadu f'sensiela ta' snin ta' wara xulxin żewġ Champions League. Jiġifieri wieħed ma jistax jarmi klabb bħal Nottingham Forest ukoll wieħed jifhem id-diffikultà li kellhom dan l-istaġun fis-sens jgħidu li ma sabux għajnuna mill-owners biex jixtru players le. Kulħadd jaf li kellhom 30 plejer ġdid mill-bidu tal-istaġun, imma qatt ma kellhom dik l-opportunità li forsi żball li kellhom li għamlu Nottingham Forest biex jiġġeljaw it-tim. Players tajba għandhom u kif ukoll il-bieraħ rajna dan waqt il-logħba fejn żewġ players li tawna hard time fosthom Neco Williams li skorja l-ballun jien nibqa' ngħid Neco Williams huwa wieħed minn dawk il-players li xtaqt lil-Liverpool ta' klobs li żammewh u kienu jżommuh bħala kompetizzjoni ta' Trent Alexander-Arnold. Ma ninsewx is-supporters tal-Liverpool li kien hemm momenti fejn meta kien hemm bżonn kien daħal u kien tagħna momenti u għamel lob tajba. Plejer li għadu li tiżviluppa imma nemmen li kieku żammejnieh konna naraw xi ħaġa minnu speċjalment li Liverpool neħħew biex imur ma' Nottingham Forest ġibna Ramsey u qatt ma rajna minuta ta' Ramsey fis-sens għax kellu staġun ħażin bl-injuries, jiġifieri nemmen li kieku il-Liverpool forsi konvinċew Neco Williams jibqa' għal ftit ieħor magħna Neco Williams konna naraw il-frott tiegħu. Kulħadd ħadd ma jkun naf xi jiġri wara l-kwinti, però Neco Williams huwa minn dak il-players li jiena bħala supporter tal-Liverpool bħala Kopajt Krist jiddispjaċini li neħħejna. Kif ukoll il-bieraħ fejn s-soltu naraw id-difiża tal-Liverpool meta jkun hemm Ibrahim Konate u Van Dijk tkun soda, Konate kulħadd jaf kemm hu difensur b'saħħtu u kemm hu difensur fast kellu diffikultà mat-teddida tan-Nottingham Forest l-strikers ta' quddiem Voldieri dan qed nirreferi ex-player ieħor tagħna Taiwo Anowi fejn huwa player fast u tekniku wkoll u b'saħħtu fejn dan kien hemm mumenti diffiċli li il-Liverpool ta' hard time. Rajna naħseb l-aħjar player li kellhom minn Nottingham Forest kien Gibbs White, player li xtrawh il-Nottingham Forest sorpriża kulħadd għal prezz ta' 45 million. Jien nemmen naħseb li fit-transfer market però Nottingham Forest taġlu. Però
jixtaqilhom lil Nottingham Forest jisalvaw dal-istaġun biex ikomplu jibnu fuq dak li għandhom għall-istaġun li jmiss. Il-Liverpool il-bieraħ nistgħu ngħidu li bdew kellhom logħba tajba, kien hemm dawk il-mumenti beqlajna gowl sfortunatament bit-traskuraġni tad-difiża stess. Rajna gowl ta' Neco Williams meta ġie mument waħdu u kien hemm id-deflection ta' Konate u wkoll kien hemm id-deflection min-naħa tal-Esen ukoll. Neco Williams kien fil-mument opportun u mument ġust baqa' javvanza xutja u naqqas id-distak ġab id-draw fil-mument biex jerġa' jdaħħal il-Nottingham Forest fil-partita. U rajna wkoll mhux il-man of the match tal-logħba, jien nagħmel il-man of the match tal-logħba l-bieraħ kien Diogo Jota, imma l-aħjar plejer tan-Nottingham Forest Gibson White kellu wkoll opportunità fejn ma kienx immarkat minn set piece minn corner u skorja u ġab ukoll id-drota b'2-2. U mbagħad il-Liverpool ovvjament għalqu l-partita wara li kemm Diogo Jota ta' Salah ġabu l-vantaġġ għall-iskwadra tal-Liverpool. Kif qal Diogo Jota, Mohamed Salah għalkemm forsi kien għaddej minn naqqa fażi ħażina jagħmel dejjem minn kollox biex jara li t-tim tiegħu minn fuq u jagħmel minn kollox biex jiskorja. L-bieraħ rajna l-Mohamed Salah u l-Gakpo kif flimkien ma' Diogo Jota li bdew bħala titolar bħala frontliners fil-qudiem ġifieri bħala strikers. Fin-nofs reġa' rajna għat-tielet darba konsekuttiva l-istess line-up Curtis Jones, Jordan Henderson, kif ukoll Fabinho li Fabinho qed narawh reġa' qed jixel fin-nofs tal-Liverpool u qed naraw li qed ikun hemm u jgħin ħafna lid-difiża tal-Liverpool. Flimkien ukoll qed naraw is-sistema ta' ġdida tal-Liverpool fejn meta l-Liverpool ikunu huma bil-ballun u bil-possess tal-ballun jaqilbu bit-tlieta fuq wara u Trent Alexander-Arnold jilgħab id-double pivot tan-number 6 flimkien ma' Fabinho. U din hija formazzjoni ġdida li l-Liverpool qed jippruvaw jintroduċu fl-aħħar ftit logħob tal-istaġun. Logħba importanti, logħba ta' 3-2 kif qal Jurgen Klopp. Ma nistgħux ngħidu għal xiex il-Liverpool qed jimmiraw, però rridu jagħmlu fil-fatt fil-verità qallhom aħna m'għandniex ċans iċ-Champions League, l-unika ċans li għandna Conference League u Europa League, però wieħed jibqa' jittama li jfallu ta' fuqna jiena qed l-sħabi supporters tal-Liverpool l-unika tama li aħna nistgħu nitilgħu mar-raba' post li jfallu Newcastle li llum il-ħatwar nofsinhar sħallejthom sakemm mbagħad qabel ma bdejt nirrikordi tal-filmat bl-iskor ta' 6-1 jiġifieri hawnhekk qed nuraw statement kbir minn Newcastle United fejn iridu juru li daw isma' aħna rridu nidħlu Champions League. Newcastle fl-aħħar mill-aħħar ma jkunu serqu xejn u jkun ħaqhom li jidħlu Champions League. Kellhom staġun tajjeb, diħaw għamel biċċa xogħol kbira u jiena wkoll ġifieri jekk aħna ħanfallu l-Liverpool ovvjament għalija tkun l-ikbar daqqa ta' ħarta ta' l-istaġun li jekk ma nidħlux Champions League. Fil-fatt bdejt nitkellem ma' supporter tal-United għalli għax ma ħadtu xejn tazzi u jien iċċajtajt miegħu intom qedlu s'issa ħadtu l-League Cup u aħna ħadna l-Charity Shield qedlu xorta ħadna tazza tal-istaġun qedlu fil-verità apparti li ċ-Charity Shield mhix jittazza prestiġjuż daqshekk. Il-verità l-aktar ħaġa li tweġġani hija li l-Liverpool ma nidħlux fil-kompetizzjoni favorita tal-Liverpool stess u għal ħafna supporters tal-Liverpool iċ-Champions League hija l-kompetizzjoni favorita. Jiġifieri huwa dak l-iktar tim fl-Ingilterra l-Liverpool li rebaħ tazzi Ewropej, Champions League, Koppa UEFA u flimkien ma' tazzi interkontinentali oħra flimkien ma' European Super League u l-Intercontinental Cup. Jiġifieri meta wieħed jaqgħad dawk it-tazzi kollha f'daqqa, il-Liverpool huwa l-iktar tim fl-Ingilterra li ħadaw it-tazzi ġifieri Champions League. Ħanħossuha jekk ma nidħlux għaliha u wieħed ukoll jaf taffettwa xi kemm xejn żgħira wkoll it-transfer market. Il-bieraħ ukoll rajna assist ta' Andy Robertson kif ukoll ta' Trent Alexander-Arnold u assist ukoll ta' Fabinho. Il-Fabinho
qed nerġgħu naraw kif aktar ftit ilu Fabinho qed jerġa' jieħu dak il-post li dejjem konna qed naraw fl-aqwa tiegħu Fabinho u fl-aħħar qed nerġgħu nieħdu pjaċir naraw jgħin lid-difiża u kif ukoll lin-nofs li jaqgħad ikun dik il-missing link li kellna għal ftit żmien. Trent Alexander-Arnold qed naraw f'dik il-pożizzjoni wkoll qed jagħti wkoll xi kemm xejn ta' differenza fid-dera tat-tim bħala stil ta' futbol li forsi qed jiddispjaċini naqa' il-Liverpool l-intensità mhux qed jibdew biha mal-ewwel. Fil-fatt rajnija kontra l-Arsenal, rajnija mal-Leeds ukoll ma bdewx b'dik l-intensità qawwija li tgħid isma' il-Liverpool x'kien għadhom ma bdewx jilagħbu u l-bieraħ ukoll ma bdejniex nilagħbu mal-ewwel dik l-intensità ta' grinta fil-fatt u mbagħad l-intensità tal-Liverpool rajnija eżatta kif beda mit-tieni ħaf, jiġifieri forsi wkoll għax inbidel xi ftit l-istil tal-logħba. Il-bieraħ ukoll fuq il-bankina rajna l-Darwin Núñez għal darb'oħra Luis Diaz u lil James Milner kif ukoll lil James Milner u Thiago Alcantara li dawn imbagħad daħlu aktar tard fil-partita ġifieri tista' tgħid Curtis Jones qis ukoll għal dan l-aħħar ftit logħbiet ħa post Thiago Alcantara. U Luis Diaz ovvjament nieqes mill-match practice u jaf hija dik ir-raġuni li ma badix mal-ewwel u jien għandi mistoqsija s-supporters tal-Liverpool. Issa l-istaġun li ġej jekk jibda jiena nagħmel lil-left wing il-pożizzjoni fully fit joħodha Luis Diaz. Ġifieri dik hija pożizzjoni locked għalih. Mohamed Salah ukoll ikun fil-pożizzjoni ovvjament bla dubju ta' xejn tar-right wing li dik hija pożizzjoni oħra li hija diffiċli biex joħorru postu xi ħadd. Quddiem flimkien magħhom min ħajjieħu l-pożizzjoni ta' striker? Cody Gakpo, Darwin Núñez jew Diogo Jota. Din saqsija lilkom lis-supporters tal-Liverpool kif rajna fl-aħħar żewġ logħbiet Diogo Jota skojja 4 goals. Ġifieri qed nerġgħu naraw Diogo Jota wara noqqas twil jieħu forma aħjar. Kif ukoll l-aħħar 8 logħbiet Mohamed Salah skojja 8 goals. Ġifieri dik hija statistika oħra importanti fejn Mohamed Salah qed ikompli jsaħħaħ l-istatistika tiegħu fost l-aħjar wieħed mill-aħjar players li qatt kellha mill-Liverpool. Ħanaddu għal pawża qasira ma' reklami u wara ħajkonna lill-editur Antonella Bela fejn ħajjagħti kelmtejn dwar il-partita bejn Empoli u Inter. Jiena l-supporters tal-Liverpool u s-segwaċi tal-Konna Sportiva għal darb'oħra ngħidilkom you never walk alone u grazzi tal-segwejtuna. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u t-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza.
Inselmulkom issa ninaqdu f'xandira diretta fejn ser niddiskutu il-logħba bejn Empoli u Inter, logħba li l-Inter irbaħna bl-iskor ta' 3-0 sa fl-aħħar wirja għan-nies fil-kampjonat. Sa fl-aħħar. Kellna nqilna biex ikollna din il-wirja li kien fl-ewwel half literalment there was nothing to write home for imma sa fl-aħħar ġibna 3 punti bħal nies. U wkoll sa fl-aħħar rajna lil Big Romelu Lukaku jiskurja żewġ gols u jagħti assist għat-tielet gol iskurja sa fl-aħħar Lautaro Martinez. Voldiri it-tema sa fl-aħħar qiegħda wkoll kif taqbad tajt insistenti fil-tema tal-logħba Empoli Inter u tridu nkomplu bl-isteorija sa fl-aħħar logħba deċenti mingħand Roberto Gagliardini illi għalkemm forsi tefa' ġtiblalem barra mal-menu prova fl-iskarsezza tiegħu għalkemm hawnhekk nistaqsi domanda lil coach jiena għalfejn Gagliardini u mhux Għażlani. Infakkar il kulħadd illi fil-waqfa ta' Marzu Inzaghi ġie mwissi fuq dan il-kustjoni mingħand il-kbarat fejn qalulu isma' Gagliardini ħajħallina filwaqt illi Għażlani investejna fil-futur għalih. Ilab iżjed il-Għażlani. U x'ġara llum Gagliardini titolari u Għażlani daħal fis-87 u 88 minuta tal-logħba għal darb'oħra din hija mossa illi jien ma nistax nifhem. Fil-fatt meta konna qegħdin nitkellmu jien u sħabi tal-Inter Club Malta, it-tweġiba kienet għax Inzaghi ma jilobx id-doppju play. Mal-bżonn inserraħ Brozovic fejn għamilt it-turnover, nagħmel it-turnover fuq Brozovic ukoll. Għalkemm biex ikun wedna kollox, Brozo wara l-ewwel half li bdejna nistaqsu x'sar minnu mill-ewwel irrisponda bl-assist illi għamel għal Big Rom illum biskurja hemmhekk l-ewwel gowl tal-logħba. Kif konna qed ngħidu llum kien hemm turnover qawwi min-naħa tal-coach fil-formazzjoni inizjali, beda Handanovic, beda Bellanova, sorpriża, però sorpriża pjaċevoli għax fil-fema tiegħi Bellanova kellu anyway okayish game. Fuq wara beda De Vrij, beda D'Ambrosio ukoll, D'Ambrosio li kellu injury ftit kera u s-sur Pariżi beda jnewwaħ għax qala karti safra ma nafx ipretenda ta' jirringrazzja l ma keċċieħx. Kien hemm turnover ukoll, Çalhanoğlu kellu logħba tajba wkoll illum importanti għaliex issa ġejjin logħbiet importanti fejn se jkollna bżonnu lil Ċala. Kollox ma kollox kienet wirja tajba min-naħa tal-players tal-Inter. Kena diversi noti pożittivi wkoll kif rajna u b'din ir-rebħa ppruvajna nitfgħu il-pressjoni fuq dawk imma sfortunatament rebħu mal-Lecce u ppruvajna nitfgħu il-pressjoni fuq ir-Roma illi issa naraw għada x'se jagħmlu fil-konfront dirett kontra l-Atalanta biss wieħed jara l-klassifika għandek il-Lazio b'61, għandek il-Juventus li bħalissa qed jilagħbu man-Napli bdew il-logħba b'59, ir-Roma u l-Milan 56, Inter 54, jiġifieri dik is-sitwazzjoni fejn tidħol il-ġlieda għall-Ewropa, ġlieda għall-Ewropa li nista' ngħidilkom minn issa se tkun it-tema prinċipali tal-programm botta u risposta ta' nhar il-ħamis li ġej. Fejn tidħol is-Serje A. Issa ħansitna tmur għall-logħba importanti li għandna nhar l-erbgħa fil-Koppa Italja, ħanilagħbu kontra l-Juventus, logħba illi rridu nirbħu obbligatorja rebħa jekk mhux xejn biex ikollna opportunità oħra li nilagħbu finali tal-Koppa Italja u jekk għall-inqas nirbħu dik nkunu ċerti minn postna fil-gruppi tal-Europa League u nevitaw xempju
li ma tantx jixraq l-istorja u l-blażun tal-Inter tal-UEFA Conference League għalkemm imbagħad jekk niżlu hemm isfel jien nippretendi illi l-Conference għandha tintrebaħ mingħajr ebda skużi imma fuq dik nilħu nitkellmu għatfadal ħafna x'jintqal. Importanti li l-erba huwa l-okkażjoni u nġibu il-gozzu rapid li għandna bżonn l-erba prattikament jilabu titolarissimi għalkemm jiena kieku jien l-erba l-Lukaku nibdih. Anki fid-dawl tal-fatt li ħafrulu l-iskwalifika naħseb kienet l-iktar deċiżjoni sensata li kellha ssir għalkemm kien hemm bżonn l-intervent tal-President Gravina, kurja tal-Vilta li fejn tidħol klassi arbitrali ġudiċi sportivo, eċetera. Kieku nibda lill-aqwa l-ula flimkien fuq quddiem ħalli anki jkomplu jġibu l-momentum illi hemm bżonn biex inkomplu forsi mixjin lejn affarijiet oħra illi ma niqsiex nitkellem imma naħseb is-supporters tal-Inter fehmuni x'inhuma u fehmuni għax qed ngħid. Imma l-appell tiegħi li ħanagħmel lis-supporters kollha tal-Inter ejja nimxu logħba logħba ma nagħmlux kalkoli lejn il-klassifika x'kien hemm min anke llum wara l-logħba x'għandna bżonn u x'm'għandniex bżonn. L-aħwa insew il-kalkoli, l-Inter huwa tim miġnun, ejja nimxu logħba logħba, issa naħsbu fuq il-Juventus, kif tispiċċa Inter Juventus u mbagħad nibdew naħsbu fuq il-logħba tal-Lazio tal-kampjonat. Imma nitsa pass pass bil-mod u mbagħad naraw se jiġri iżjed il-qudiem. Bħala punti fuq il-logħba naħseb illi għidthom għaldaqstant nistgħu nagħlqu il-programm tal-lejla hawnhekk ħas-soltu ngħid grazzi l-isponsers tagħna li huma The Barber Room għall-pjazza u Your Essence Beauty nħeġġixkom ukoll biex tingħaqdu magħna u tużaw is-servizzi ta' dawn il-kumpaniji il għaliex direttament tkunu wkoll qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal għada fid-disa' fejn ser ikollna il-reazzjonijiet ta' tliet YouTubers l-oħra, iċ-ċomba għal Milan Lecce, Mark Scambri għal Juve Napoli u Jude Kawki għal Brighton Manchester United. Tippermettulu wkoll nifraħ lis-supporters tal-United għal kwalifikazzjoni li kisbu fil-finali ta' l-FA Cup. Fuq hekk ukoll nilqgħu nitkellmu. Inħeġġitkom ukoll qabel ma nagħlaq illi tidħlu fil-YouTube channel tagħna tafsu subscribe ħalli ma titilfu ebda bil-kontenut kollu li qed noħorġu dan il-programm jekk iħaddtuh minn issa dalwaqt issibuh fuq YouTube għaldaqstant il-YouTube channel tal-Kamra Sportiva importanti illi wkoll issegwuna hemmhekk. Sakemm nerġgħu niltaqgħu magħkom għada jiena Antonello Bello ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal segwituna llejla. Il-lejl it-tajjeb, ħodu ħsieb u sempre Forza Inter.